għandu konsulent ieħor. Imqabbad biex janalizza id-dokumenti, id-dikjarazzjoni tal-assi illi nippreżentaw aħna kull sena, għadna kif ippreżentajnihom fit-30 ta' April. Ejwa minn tant awdituri u accountants kellu jażel wieħed handpicked illi kien instab ħatem il-qorti ta' negliġenza bħala awditur. Aw tant avukati u tant accountants u awdituri għaliex għażel lil dak partikolari? Għaliex? Imbagħad għandu konsulent ieħor li membru tal-familja tiegħu u attivist tas-soċjetà ċivili, l-istess soċjetà ċivili illi tiktiblu biex tinvestiga lil din in-naħa tal-Kamra. Hekk sew, anke jekk m'hemmx konflitt ta' interess, il-fatt li hemm il-perċezzjoni ta' konflitt ta' interess huwa ħażin. Ħana ftit aktar informazzjoni li tsar. Għandu persuna fl-uffiċċju tiegħu li minn fuq dar il-gvern tella kont tat-telefon, fixed line, ta' aktar minn 3,000 euro. Ejdu li llum il-ġurnata min jonfoq 3,000 euro minn fuq fixed line, minn fuq dar il-poplu. Fejn ċempel dan? Għax kieku għandek uħtok ħuk jew il-kuġini u tsejt l-Awstralja u ċempillhom kuljum is-sena kollha, ma tella 3,000 euro f'kont, qed nagħtih il-fatti. Issa rekk irid jinvestiga bħalma jħobb jinvestiga lil din in-naħa tal-Kamra. Ebqa' ċerti kieku jiena intella kont ta' 3,000 euro, xi ħadd jiktiblu. Forsi tas-soċjetà ċivili illi għandhom membri tal-familja konsulenti tiegħu, forsi xi ħadd ieħor jiktiblu jgħidu dara Glenn Bedingfield kif tella kont ta' 3,000. Jibgħat il-kont. Jara fejn ċempilt. Joqgħod jara lil min ċempilt. Joqgħod jibgħat għan-nies illi jinċempilt. U ta' b'xejn ma jġallniex inħallas il-kont blura wkoll. Mela issa jinvestiga lil min fl-uffiċċju tiegħu tella kont ta' 3,000 euro minn fixed line u jgħidilna jekk irid jiġi jagħti l-informazzjoni hawnhekk, mela dak mhux minn flus sparpaljar minn fuq dar il-poplu wkoll.